Il-Partit Nazzjonalista se jkompli jiġġedded u jissaħħaħ. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch f'intervista mal-editur tal-gazzetta Il-Mument Joe Cassar kif insista illi l-oppożizzjoni se tkun waħda effettiva li żomm il-gvern inċekk fil-waqt li jiġi żgurat illi l-standards mistennija mir-rappreżentanti tal-poplu jinżammu. Alex Borch spjega li se jkun qed jistenna l-elezzjonijiet każwali sabiex ikun iffurmat shadow cabinet ħalli bħala tim wieħed ikomplu joffru politika friska, gvern alternattiv li jkompli jissaħħaħ il-futur ta' pajjiżna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista deskriva l-kampanja elettorali li pajjiżna ħareġ minna bħala waħda pożittiva fejn fiha ingħaqdu diversi persuni mal-Partit Nazzjonalista f'kull struttura b'mod mill-aktar proattiv. Huwa spjega li żgħażagħ kellhom u għandhom għaġ kbir għal partiċipazzjoni u bidla kif insista li l-aktar ħaġa l-impressjonatu tul il-kampanja kienet il-preżenza ta' ammont kbir ta' żgħażagħ u adolescenti illi minkejja li f'din l-elezzjoni ġenerali ma vvutawx diġà bdew isegwu lill-Partit Nazzjonalista b'interess. Alex Borch sqarr illi rċieva numru kbir ta' messaġġi mingħand adolescenti fejn qalulu li jridu jkunu parti mill-mixja tiegħu sabiex flimkien ikunu parteċipi f'dan il-kapitlu tal-Partit Nazzjonalista u tal-pajjiż. Filwaqt li stqarr illi ma nkisibx ir-riżultat mixtieq, insista li huwa riżultat li l-Partit Nazzjonalista se jkun qiegħed jibni fuq snin li ġejjin. Mistoqsi dwar il-manuvri li wettaq il-Partit Laburista tul din il-kampanja fejn b'mod sfaċċat beda jaqtil in-nies bla doċċ, il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista li dan ma kienx aġir li joffri il-level playing field mistenni minn caretaker government u wera id-dispjaċir tiegħu għal fatt li gvern serju ma jistenniex lejlet l-elezzjoni biex ikun ta' servizz għall-elettorat tiegħu. U insista il-xogħol tal-Partit Nazzjonalista għadu qed jagħti frott tant anki illi wara r-riżultat imħabbar mijiet ta' nies kellmuh sabiex jagħtu l-kontribut tagħhom fih dan il-ħidma tal-partit, nies deskritti minn Alex Borch bħala dawk li għal perjodu twil kienu qataw qalbhom mill-politika. Naf il-waqt li Alex Borch appella lil dawk li ma votawx sabiex ma jiddejqux ikellmu lilu lit-tim tiegħu sabiex jaraw xi pretendu aħjar, proċess deskritt mill-kap tal-Partit Nazzjonalista bħala wieħed essenzjali. Intant, u ħabbar illi miż-żmien illi ġej se tibda l-ħidma fuq programm elettorali ieħor b'tim illi se jkun qiegħed jiltaqa' kontinwament mal-imsieħba soċjali, għaqdiet u ċittadini Maltin u Ewċin.